Il-wara nofsinhar it-tajjeb u nilqakom mill-ġdid għal programm ieħor mis-sensiela Etimoloġija. Kif qed itir iż-żmien? April daħal ġmielu u dan huwa d-29 episodju ta' dan il-programm. Anke llum kif għamilna dejjem tul dan il-programm se nkunu qed nagħmlu vjaġġ lura fi żmien biex nesploraw il-ġrajja wara l-kelma biex naraw minn fejn telqet it-tifsira tagħha sakemm waslet għandna llum. Kif dejjem nispjegaw ħafna drabi meta nifsħu d-dizzjonarju u nifqu biss mat-tifsira li kelma għandha llum ikunu qed nitilfu ħafna mis-sens tagħha. Fil-fatt bis-saħħa ta' dan il-vjaġġ li qed nagħmlu flimkien qed induqu aktar mir-rikkezza tal-lingwa tagħna u kif din żviluppat ma' żmien. Kif nagħmlu dejjem il-programm se jkun maqsum fit-tnejn. Tlaqna minnu fih biex nitkellmu dwar l-ewwel kelma. Diversi drabi tul il-programm intqajna ma' kliem li t-tifsir tiegħu beda mod u wasal għandna kompletament differenti. Ħafna drabi dan seħ minħabba li kelma bdiet tintuża b'mod sarkastiku jew inkella ironiku. Ġara li aktar ma għadda żmien aktar intesiet it-tifsira oriġinali u dik li xi darba kienet tifsira ironika saret it-tifsira ewlenija ta' kelma partikolari. Tantu hekk li jekk se tiftaħ dizzjonarju se ssib biss din it-tifsira. Hekk ġara bil-kelma bażużlu. L-ewwel kelma li se nitkellmu dwar llum. Jekk issa stess noħorġu fit-triq u morru nistaqsu lin-nies xi tfisser din il-kelma, kulħadd se jagħtik l-istess tifsira. Jiġifieri li din tuża biex tirreferi għal xi ħadd li huwa ippreferut jew inkella xi ħadd li jirċievi trattament speċjali mingħand xi ħadd. Nużawha spiss. Inkunu nafu pereżempju b'xi ħadd li ingħata xi impjieg jew xi promozzjoni għax ikun ippreferut u ngħidu mhux ovvja dak bażużlu ta'. Imma t-tifsira oriġinali ta' din il-kelma hija kompletament differenti. Fil-fatt bażużlu ġejja minn l-aġġettiv sqalli imniżla minn bażużu li tfisser xi ħadd grazzjuż jew inkella ħlejju, anke jekk illum ma tantx naraw hekk. It-tifsira tal-kelma llum għadha xi ftit jew wisq tajjat lis-sens oriġinali. Fil-fatt xi ħadd ħlejju jew grazzjuż ma tistax ma jkollokx grazzja miegħu, għalhekk x'aktarx li din il-kelma bdiet tintuża b'mod ironiku. Minkejja dan, aktar ma għadda żmien, aktar intesa s-sens oriġinali u llum bqajna biss b'dan is-sens ironiku. Il-kelma bażużlu tintuża bħala nom, pereżempju il-bażużli kollha li hawn, u kemm bħala aġġettiv, eżempju mara bażużla. Ta' min insemmu wkoll li jista' jkun li din il-kelma għandha rabta etimoloġika ma' bażiż, jiġifieri ħabib ħelu u simpatiku li ma' kelma hija imnisla mill-Arbi bażiż li tfisser dawl jiddiqawwi. Dwar dan imma se nħallu lill-Professur Charles Briffa biex jispjegalna aktar. Bażużlu ġejja mit-Taljan ukoll bażużlu, għax li tfisser xi ħadd li huwa ħelu. U bil-Malti bażużlu hekk qiegħda, però aħna mbagħad xi ħadd li hu ħelu, all right, imma fis-sens ta' ippreferut. Għax dik u aħna ngħidu dak il-bażużlu tal-manager, ġifieri jkun hemm xi preferenza l-istrida u l-ħodha. Ok, għax il-bażużlu tiegħu. Affarijiet hekk. U jista' jkun li bażużlu u bażiż, għax bażiż ukoll tfisser xi ħadd grazzjuż, li jiġu minn xulxin dawn. Sa meta jien ngħid jiġu minn xulxin għaliex it-termini mal-iżvilupp qishom waħda tinfluwenza l-oħra. Right? U ġieli waħda titpartat mal-oħra ukoll. Imma dawn huma t-tifsiriet. Mela bażużlu huwa beda bħala tifsira bdiet fis-sens ta' xi ħadd li huwa gustus ħelu, eċetera, all right? Però llum iktar nużawha bħala xi ħadd li hu ppreferut, li jkollok il-preferenzi miegħu.
Id-baħħir meta l-ajruplani ma kinux għadhom jeżistu kien importanti ħafna li vjaġġar u l-kummerċ. Għal pajjiż bħal Malta li huwa nieqes mir-riżorsi, il-kuntatt tiegħu mal-barranin u l-importazzjoni minn dejjem kienu essenzjali biex seta' jimxi l qudiem. Ix-xatt dari aktar millum kien post importanti speċjalment għall-impjiegi. Ħafna kienu dawk li kienu jmorru jgħixu max-xatt jew viċin il-portijiet biex ikunu jistgħu jaħdmu hekk viċin il-bastimenti u l-ekwipaġġ tagħhom. Li taħdem ix-xatt kienet kważi l-moda ta' dak iż-żmien, mod partikolari fi żmien li Malta kienet kolonja tal-Ingilterra. Bis-saħħa ta' dan il-Maltin żviluppaw ukoll diversi idjomi u kif għamilna f'xi programmi minn din is-sensiela qed inħarsu wkoll u nesploraw uħud minn dawn l-idjomi marittimi. Tkellimna pereżempju fuq il-kelma karrakka li oriġinat minn bastiment ta' żmien l-Ordni ta' San Ġwan li kien għamel żmien twil sorġut bla ma jintuża quddiem il-forti ta' Sant'Anġlu. Illum se nitkellmu dwar idjoma oħra marittima. Ġieli smajt lil xi ħadd juża l-idjoma ċorma tfal jew inkella ċorma nies, żgur li ġieli smajta u żgur li anke int ġieli użajta. Immaġina xi ħadd li għandu ħafna tfal u tgħid dawk għandhom ċorma tfal, jew inkella jiġri xi ħaġa fi triq fejn tgħix u tgħid ġara xi ħaġa inġabret ċorma nies. Imma din iċ-ċorma xi tfisser? Minn fejn ġejja? Kieku kelli nistaqsikom din il-kelma jew niftħu d-dizzjonarju, se nsibu li ċorma tfisser ħafna jew grupp ta' nies. Ekku, fil-Malti tal-lum hekk tfisser. Imma jekk nifqu sa' hemm mhux se nkunu qed niskopru xejn u mhux se nkunu qed napprezzaw xejn mill-ġmiel tal-lingwa. Hawn jidħol etimoloġija li jaqbad din l-espressjoni u jmur magħha vjaġġ lura fi żmien biex jifhem aħjar minn fejn din oriġinat. Ċorma fil-fatt tfisser il-kwantità ta' baħrin jew inkella qaddifa il sira fuq ix-xwieni. Żgur li l-Maltin ta' dari, il-Maltin li kienu jaħdmu fix-xatt u mal-portijiet, kienu familjari ma' din il-kelma. X'għamlu? Użawha u t-tifsira tagħha baqgħu jiżviluppawha ma' żmien. Aħna l-Maltin għamilniha tagħna u llum waslet għandna b'tifsira differenti imma li dejjem tibqa' tajjad is-sens oriġinali, jiġifieri dak ta' grupp ta' nies flimkien. Niltaqgħu ma' Martin Morana li dwar din l-idjoma kiteb ukoll fil-kolba tiegħu. ċorma kien il-crew. Il-crew ħan nitkellem ħajta bl-Ingliż, imma l-crew huwa fejna fina il-baħrin, il-qaddiefa, dak kollha li jaħdmu fuq il-bastiment. Ma kienux ta' rank. So dak huwa dik hija ċorma. U allura meta ngħidu dik għandha ċorma tfal ta' ġifieri għandha xi nofs tużżana tfal idduru ma' saqajja bħal speċi kwantità kbira. Dik hija ċorma. Dik l-informazzjoni niġu fit-tmiem episodju ieħor tal-programm Etimoloġija. Għal darb'oħra ħarisna lejn kelma u anke idjoma li urewna kemm sabiħa l-lingwa u l-iżvilupp tagħha. Apprezzajna wkoll il-fatt li mhuwiex biżżejjed li tieqaf mat-tifsira ta' kelma biex tistudja l-lingwa imma trid tmur lura fi żmien u tagħmel vjaġġ mal-kelma jew l-idjoma biex tara kif dawn żviluppaw. Ħafna drabi dan jiftħilna tieqa' xkejkna mhux biss fuq l-istorja tal-pajjiż u ta' missirietna imma anke tal-mentalità tagħhom jew inkella l-ħajja li kienu jgħixu. Dan il-programm hekk se jibqa' jagħmel, għalhekk l-appuntament tagħna magħkom huwa bħallum ġimgħa. Qabel nagħlqu nixtieq fisem it-tim kollu ta' dan il-programm nawgura lilkom u lill-familji tagħkom l-Għid it-tajjeb. Niltaqgħu nhar it-Tnejn. Saħħit. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqat is-simpatija.